Żewġ kuntestabbli tal-Pulizija li s-sibt fil-għaxija kienu ronda bir-riġel fit-Triq il-Kbira San Giuseppe fil-Ħamrun spiċċaw aggrediti wara li fistqarrija uffiċjali tal-Korp intqal illi ħarku karozza li kienet ipparkjata ħażin. Il-Pulizija qalu li waqt li kienet qed tingħata din iċ-ċitazzjoni ħarġu minn stabbiliment għadd ta' persuni li bdew jargumentaw mal-kuntestabbli li talbu l-kooperazzjoni tan-nies u taw ordnijiet biex titħares l-ordni pubblika. Il-Pulizija qalu li dawn in-nies injoraw l-ordnijiet u aggredew lill-uffiċjali li min-naħa tagħhom użaw il-pepper spray u t-taser. Is-sitwazzjoni ġiet ikkontrollata wara li fuq il-post waslu aktar pulizija li arrestaw żewġ tirġiel u mara. Żewġ tirġiel oħra li telqu minn fuq il-post ġew arrestati f'darhom. Iż-żewġ kuntestabbli li ġew aggrediti ttieħdu l-isptar b'wieħed iċ-ċertifikat li kellu ġrieħi gravi u l-ieħor ħfief. Fuq il-medja soċjali il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri ikkundanna l-aġir ta' dawk li aggredew lill-Pulizija waqt il-qadi ta' dmirijietom. Dr. Camilleri appella għal rispett lejn il-forzi tal-ordni u lejn xulxin u qal li dan għandu jkun rifless ukoll fid-deċiżjonijiet tal-qorti. Il-Partit Nazzjonalista kkundanna l-vjolenza fuq l-uffiċjali tal-Pulizija u wera solidarjetà mal-uffiċjali involuti fil-ġlieda tas-sibt li qal għamlu xogħolhom u daħlu f'periklu biex jippruvaw iżommu l-paċi pubblika. Fistqarrija x-Shadow Minister għall-Intern Darin Karabott qal li dan il-każ juri n-nuqqas ta' riżorsi fil-Korp u appella għal sforz u investiment fir-riżorsi u fin-numru ta' uffiċjali tal-Korp.